Sena ilu waslu l-ewwel 10,000 doża tal-vaċċin tal-Pfizer fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ftit jiem wara li l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat il-vaċċin kontra l-coronavirus. Il-vaċċin beda jitqassam fl-Unjoni Ewropea wara li l-Stati membri qablu dwar xiri konġunt. Pajjiżna kien minn ta' quddiem biex imbotta l-idea li l-Kummissjoni Ewropea tkun hi li tixtri b'mod konġunt it-tilqim għas-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. L-għada li waslu l-ewwel dożi f'pajjiżna bdew jitlaqmu dawk fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-COVID-19. L-ewwel persuna li tlaqmet f'Malta kienet l-infermiera Rachel Grek li taħdem fit-taqsima għal mart infettiv fl-Isptar Mater Dei. Minn dakinhar daħal fis-seħħ il-programm ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna fejn l-ewwel tlaqmu l-ħaddiema fis-settur tas-saħħa u dawk l-aktar vulnerabbli fid-djar tal-anzjani. Tlaqmu wkoll il-forzi dixxiplinati u l-għalliema biex imbagħad beda jitlaqqam kulħadd skont l-etajiet mill-ikbar għall-iżgħar. Sa dan it-tant l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat 3 vaċċini oħra tal-Moderna, l-AstraZeneca u l-Johnson & Johnson. Sabiex tlaqmet il-maġġoranza l-popolazzjoni Maltija infetħu diversi ċentri ta' vaċċinazzjoni madwar il-pajjiż. Apparti minn hekk f'diversi postijiet li tiddur klinika mobbli fejn wieħed seta' jmur jitlaqqam mingħajr appuntament. Fl-aħħar ta' Mejju l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat il-vaċċin għal dawk li għandhom bejn 12 u l-15-il sena. Imbagħad minn nofs Diċembru bdew jitlaqmu it-tfal ta' bejn il-5 u 11-il sena. Wara li l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat vaċċin għat-tfal b'doża li hija terz ta' dik li tingħata lill-adulti. Pajjiżna mhux biss laqqam lill-popolazzjoni Maltija imma ta' ukoll donazzjonijiet ta' tilqim lil pajjiżi foqra. Fil-fatt, Malta tat madwar 470,000 doża lil Ghana, l-Irwanda, l-Iran, il-Libja u l-Eġittu. Fil-bidu ta' Settembru, pajjiżna kien minn ta' quddiem fl-Ewropa li beda jagħti id-doża addizzjonali. L-ewwel li ħadu l-booster kienu l-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani u anke l-anzjani fil-komunità. Imbagħad bdiet tingħata il-membri tal-forzi tal-ordni u skont il-gruppi tal-età. Fl-aħħar jiem fetħet ir-reġistrazzjoni għal dawk li għandhom il-fuq minn 35 sena u mit-tnejn se tinfetaħ ir-reġistrazzjoni għall-adulti kollha. Hawnhekk ukoll pajjiżna jinsab fuq quddiem u skont is-sit awtorevoli Politico, Malta hija fost l-iżjed stati membri li laqmet persuni. Minkejja x-xettiċiżmu ta' bosta, it-tilqim huwa sigur u effettiv. Xhieda ta' dan hija statistika tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li wriet kif bil-vaċċin f'pajjiżna ġiet salvata il-ħajja ta' aktar minn 800 persuna li għandhom il-fuq minn 60 sena. Dan fil-waqt li madwar il-kontinent Ewropew ġew salvati aktar minn 470,000 persuna li għandhom il-fuq minn 60 sena.